tnaqqax ismek marbut ma' dan ir-raħal. Meta missierijietna bdew jagħmlu l-għażla tagħhom, mill-ewwel ġejt fi ħsiebhom bħal ommhom lilek għażlu. ħadħarrishom tul ħajjithom, ħadfarraġhom tul iż-żmien. Min qalbhom ħarġet talba li dwiet ma' kull imkien. Din l-għanja ħatru lilek, patruna għal-ġejjin. Insellmulek glorjuża Elena, ġieħu glorja ser nagħtu. Aħna wliedek il-Karkariżi, bħala omna għażilni. Itfaħħarsek fuq bil-kirkara fuq iż-żgħażagħ tal-għaqdiet biex mill-ġenna ma' Ġesu Kristu intfawwarna bil-barkiet. Templu mill-isbaħ bnewlek, Bażilika l-Papolli, l-ikbar qampina f'Malta lill-ismek jitgħadġi. U nurek dejjem kabru sal-aħħar nifs ta' ħajjithom biex issaħħdejk fil-ġenna huma qed igawdu. L-ewwel kolleġjata f'Malta għalik ismek iġġi, Bażilika Elenjana għal-patruna tas-salib. Insellmulek glorjuża Elena, ġieħu glorja ser nagħtu. Aħna wliedek il-Karkariżi, bħala omna għażilni. Itfaħħarsek fuq bil-kirkara fuq iż-żgħażagħ tal-għaqdiet biex mill-ġenna ma' Ġesu Kristu intfawwarna bil-barkiet.